jaf xejn min kien Mikiel Anton Vassalli. Kien Malti bħalek li qatt ma rid iħalli lil-martu fidejn il-furbani, lill-artu fidejn il-barrani, għaliex kien Malti tassew, għaliex kien raġel tassew, għax kien iħobbhom tassew. Kien hemm drabi meta Vassalli spiċċa vittma ta' xogħlu. F'din intervista se nitkellmu mal-Professur Frans Ciappara rigward Vassalli u l-Protestantiżmu, kif ħalla influenza fuqna l-Maltin. Vassalli traduċa l-Vanġeli u l-Atti tal-Appostli, imma l-Protestanti hawn Malta ma rridux li ismu baqgħu jinsistu sabiex ismu ġewwa l-Ingilterra ma jixxandarx, dan għaliex? Mela, ħanibdew mill-bidu. Il-Protestanti kellhom żewġ ideat meta ġew Malta. L-ewwel waħda li jużaw il-Malta biex jixandru l-Protestantiżmu mal-Mediterran. Bdew pereżempju ppubblikaw ħafna Bibji bit-Taljan, bl-Arabi u jqasmuhom madwar bil-Grik u jqasmuhom madwar il-Mediterran. Imma kellhom idea oħra wkoll illi jxerdu jew kellha jibdew il-Protestantiżmu fost il-Maltin ukoll. Issa l-aqwa ħaġa għall-Protestant huwa li jkollu il-Bibja. Imma il-Bibja jekk ma kienx hawn bil-Malti x'ħad tagħmel? Tidissib tad-dettur. Kien hawn kannolo, imma kannolo ma ġobhomx. U sabu lil Vassalli u kien għalhekk li Vassalli daħal biex jitraduċi il-Bibja u laħaq għamel sakemm dawk il-kotba li għatli inti. Jiġifieri bażikament huwa kien pionier biex hawn Malta tmexxa l-Protestantiżmu. Tista' tgħid hekk, jiġifieri huwa kien ma kienx Protestant li ma nafux kienx Protestant jew. Imma l-Protestanti għenhom tant. Għax anke l-kalligrafija tiegħu, jew inkella l-ortografija tiegħu, aħjar, kienet intuża wkoll. Minn dawn pereżempju Keeling fl-iskola tiegħu kien jużaha fil-kotba tal-iskola li kien qiegħed jagħmel. Jiġifieri dan ara kemm għenhom għamel traduzzjonijiet, użaw l-ortografija tiegħu għall-kotba tagħhom, ara mela kemm għenhom dan. Issa huwa miet fit-12 ta' Jannar tal-1829. Hemm xi 7 snin wara li ġie Malta. Bażikament madwar Malta huma kienu wisnija li eleb għall-Protestant u minħabba f'hekk ma difnux brit Kattoliku. Ma dana kollu jidher li hu qatt ma eleb Protestant, x'nafu eżattament dwar it-twemmin tiegħu. Li wara it-twemmin tiegħu kienx Protestant jew le, għandna xhieda ta' wieħed ħabib tiegħu, Father Schlitz, illi qal ma kienx Protestant. Imma il-kappillan tal-belt tal-parroċċja ta' San Pawl, għax hu kien joqgħod il-pjatà u l-pjatà kienet tagħmel ma' din il-parroċċja, lanqas ma rid jidfnu f'ċimiterju Kattoliku, għax dan ma kienx jagħmel preċett, pereżempju meta kienu jagħmlu dak li jgħidulu l-istatus animarum, l-istat tar-ruħ. Jiġifieri dan kien xi qed jipprattika it-tagħlim Kattoliku, kien xi imur knisja, kien xi jitqarben dan, kien xi il-kappillan ara fil-li dan ma kienx qed imur knisja. Fil-fatt niżlu li kienet id-dar tiegħu fejn kien joqgħod kienet każa sospetta. Li probabbli każa sospetta kienet illi dan kien suspettat li kien Protestant. Allura x'ħajamlu dawn? Ħajindifhem Vassalli barra l-Knisja, dik li konna ngħidula l-miżbla, jiġifieri ġo post li ma kienx imbierek, jew inkella ħanidfnuh ntuh funeral xieraq. Allura ħaduh il-Protestanti u difnuh fil-ċimiterju tagħhom tal-Protestanti, dik hija raġuni kollha. Jiġu bażikament huwa ma kienx essaċ jipprattika ir-reliġjon. Ir-reliġjon Kattolika probabbli ma kienx jipprattika, ma kienx jipprattika. Imma min-naħa l-oħra laqas ma kien Protestant skont sieħbu li kien jafu sewwa. Nirringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek. Grazzi inti. Bil-lejl binar jitħabat kien Vassalli, għax frasu kellu ħsieb li qatt ma jfalli, jisbaħ jum il-Maltin ikunu ħilsa u maqudin għal Malta jisbaħ tassew.